Ir-raġel li l-ġimgħa filgħaxija ħepp u weġġa' 3 Żvediżi tressaq il-qorti illi ddeċidiet illi għandu jibqa' jinżamm arrestat sakemm ikomplu l-proċeduri kontrih. Il-każ seħħ il-ġimgħa filgħaxija l-ħabta ta' 8:30 meta raġel ta' nazzjonalità Libjana akkumpanjat minn raġel ieħor li l-identità tiegħu mhix magħrufa marru fl-appartament tal-Iżvediżi u qalgħu ġlieda. Fil-qorti ħareġ kif skont l-imputat it-3 Żvediżi kienu jafuh xi flus. Il-ġlieda seħħet f'appartament fi triq George Borch Olivier u 3 Żvediżi weġġaw kollha b'wieħed minnhom saħansitra weġġa' gravi. Fil-qorti il-Libjan ta' 36 sena wieġeb mhux ħati tal-akkużi kontrih bid-difiża titlob il-ħelsien mill-arrest. Madankollu l-qorti preseduta mill-Maġistrat Aron Buġejja ċaħdet din it-talba wara li l-prosekuzzjoni esprimit tħassib li l-imputat jista' jippreġudika l-evidenza fosthom billi jkellem lir raġel ieħor kompliċi fil-każ li sa issa għadu maħrub. Jirriżulta wkoll li l-imputat diġà għandu każ ieħor pendenti fil-qorti.